Dan ta' 25 sena tilef ħajtu matul l lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt għal ta' satejn u 20 ta' filgħodu wara li tajjar minn vettura fit triq Mikil Anton Vassal li Ġiljan taħt il-mini direzzjoni lejn il-gżira. Il-vettura li laqtet l vitma ta' tip Honda Accord kienet qed tinstaq mir-raġel ta' 44 sena mill-mosta. Il-Pulizija u tim mill-Isptar Mater terdej marru minnu fih biex jassistu, iżda sfortunatament iż-żagħżuħ ġiet ċertifikat fuq il-post kawża ġrieħi serji li sofra rasu. Għal xieħin nitriqin għal eta traffiku sa saru l-investigazzjonijiet preliminari membri tal-protezzjoni ċivili u kol assistew fuq il-post. Dwar dan il-kasin ħadretin inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal pulizija għadhom għaddejjin.